Deċiżjoni favur Alla. Deċiżjoni meħuda b'kuxjenza iffurmata tajjeb. Kif? Billi tkun mibnija fuq l-ewwel il-kmandamenti u t-tieni fuq il-kelma tal-Alla, jiġifieri fuq il-Bibja. Ġoswe ġabal lill-poplu li kien qed jiġġerra wara l-popli ġirien u jittarraf. Bdew jaduraw l-allat tagħhom u stqar: jiena u l-familja tiegħi nażlu li nimxu wara l-mulej. U intom jeħtieġ li tiddeċiedu. Tridu timxu wara Alla ta' missirietna jew tmorru wara allat oħra? U l-poplu wieġeb: aħna nażlu lill-mulej. Ġesu lill-Apostli staqsihom: tridux tmorru intom ukoll? Pietru wieġbu: ant min tridna mmorru? Inti għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Nemmina din jien? Aħna diġà għamilniha din l-għażla fil-magħmudija. Issa jeħtieġ li nġedduha. Kif? Billi ngħixu skont kuxjenza iffurmata tajjeb. Jien qed nagħti każ tad-dawl li jagħtini l-Ispirtu Santu biex nagħmel għażliet favur Alla. Qed nagħżel skont il-kapriċċi tiegħi? Skont il-ġibdiet tal-ġisem? Skont il-ġibdiet tan-natura imħassra tiegħi? Skont it-tfesfis tax-xitan? Jew kif jitlobni Alla missier u padrun tiegħi? Ma nimxiex ta' nisrani bin-nofs, jiġifieri skont fejn jaqbilli inqabbel. Nagħmel għażliet kif inkun nixtieq li għamilthom fil-pont tal-mewt. L-inbit jista' jsir bl-għeneb ukoll. Nitgħallem l-ewwel bil-prattika, it-tieni bil-kontroll, it-tielet bit-talb. Jien lest li nagħti ħajti għal Alla biex inżomm id-drawwiet insara li għaddewli missirietna. Lill-uliedi qed inrabbihom b'mod li fil-familja tagħna Alla jiġi l-ewwel u qabel kollox. Għandna l-eżempju ta' Sunta u Marija Goretti, ta' Gianna Beretta Molla, ta' San George Preka u tal-Papa Giovanni Paolo II.